Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat reġa' kiseb il-fiduċja tal-Maġġoranza Assoluta tal-Maltin u l-Awċin fis-Stħarriġ tal-MaltaToday. b'50.5% jgħidu li jafdaw lill-Prim Ministru li qed igawdi fiduċja li hija aktar mid-doppju tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia li ufdat minn 21.3% biss tal-Maltin. Dan huwa l-istess riżultat li ż-żewġ mexxejja kisbu qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li għadda meta l-Partit Laburista għamel rebħa storika. L-istħarriġ juri li Joseph Muscat igawdi aktar fiduċja fost l-etajiet kollha u fir-reġjuni kollha. Jispika l-fatt li Joseph Muscat baqa' jgawdi appoġġ sostanzjali fil-Gżira Awċija fejn ufdat minn 64.6% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ kontra l-11.2% ta' Adrian Delia li qed isofru wkoll mill-fatt li ħafna li vvutaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni baqgħu ma jafdawx, għalkemm f'dan l-istħarriġ Delia żied 4 punti perċentwali. L-istess ħariġ juri li kieku ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista baqa' jgawdi vantaġġ komdu ħafna fuq il-Partit Nazzjonalista. L-istess gazzetta stħarġet ukoll il-baġit għas-sena d-dieħla. Stħarriġ tal-opinjoni pubblika bit-titlu Budget Gets High Ratings juri li l-Maltin huma sodisfatti bil-baġit għas-sena d-dieħla. Meta mistoqsija kif se jolqot lilhom personali, 46.6% tawh marka għolja u 38.5% tawh marka medja. Kienu biss 14.9% li tawh marka baxxa għal din il-mistoqsija. Meta mbagħad kienu mitluba jgħidu kif iħossu li mar il-pajjiż b'dan il-baġit, 54.8% taw marka għolja lil dan il-baġit u 35.1% tawh marka medja. Kienu biss 10% li għal din il-mistoqsija taw marka baxxa lil baġit. Anki jekk il-Partit Nazzjonalista ħareġ jiddeskrivi dan il-baġit bħala wieħed mingħajr pjan u kritika fuq kullat, kemm meta mistoqsija kif marru personalment u anke meta mitluba jgħidu kif mar il-pajjiż, kienu minoranza tan-nazzjonalisti li l-baġit ma tawx marka tajba, bil-maġġoranza jirrikonoxxu li kien baġit tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.